Għaliex il-mulej isejjaħ is-saċerdozju mill-familji. Ċertament il-mulej jsejjaħ minn kull ambjent, mhuwiex limitat magħna. Però aħna għandna d-dmir li nikkollaboraw miegħu u meta għandna l-ulijiet li qegħdin jikbru f'edukazzjoni b'saħħitha umana u spiritwali, meta għandna ulijiet li qegħdin jikbru f'ambjent tajjeb nisrani, allura se jkunu iktar miftuħin mhux biex isiru saċerdoti, iktar miftuħin biex jisimgħu is-sejħa tal-mulej jekk ikun qed isejħilhom għal saċerdoti. Hekk il-ġenituri importanti li jarfu dan ir-rol partikolari illi jagħtu verament upbringing trobbija tajba. Nixtieq nagħmel ħafna enfasi fuq id-dmir li l-ġenituri mhux biss li jrabbu lil uliedhom mill-aspett fiżiku, mill-aspett materjali, mill-aspett edukattiv intellettwali li batuhom l-iskola, l-privatijiet, il-balet, il-futbol, jiżviluppaw it-talenti tagħhom. Mhux biss minn dan l-aspett, però l-bżonn illi anke l-ġenituri jieħdu responsabilità li jrabbu l-uliedhom fil-fidi nisranija kattolika. Ħafna drabi dan id-dmir tal-ġenituri qegħdin nitfuh fuq persuni oħrajn. Xi għaqdiet li għalmu id-dottrina bħal huma s-soċjetà tal-mużew f'pajjiżna, il-klassi tal-katekizmu organizzat mill-parroċċja, it-teacher ta' religion fl-iskola, ċertament daw kollha huma jnuna, però fil-verità l-ewwel edukaturi fil-fidi nisranija huma l-ġenituri, huma li jieħdu din ir-responsabilità fil-mamudija li jrabbu lil uliedhom, jaċċettaw li jrabbu huma lil uliedhom fil-fidi nisranija. U allura importanti kif tistgħu missier irabbi l-bintu l-ibnu l-fidi nisranija jekk huma jipprattikax din il-fidi, jekk huwa laqas mu qed jikber fiha. It-tieni ħaġa hija l-eżempju tal-fidi nisranija li l-ġenituri jridu jagħtu lil uliedhom anke biex jimtu vokazzjonijiet ġodda. Hekk dil-mara Eliza fl-imkien ma' raġel tagħha Ġon, mara li talbet tant sija adorazzjoni kuljum, il-ġenituri tagħha uliedha baqgħu impressjonati b'dan l-eżempju tal-om. It-tifel tagħha l-Kardinal Bernard isemmi anke l-qudiem tant li d-dar tagħhom illum hija dar tal-irtiri fid-djoċesi ta' Cardiff u hija konsagrata lil Madonna bħalhom il-vokazzjonijiet. Baqa' impressjonat propju minn dillhom li ommu li qed titlob għall-vokazzjonijiet. Mela l-eżempju li anke t-tfal jaraw il-ġenituri jitolbu magħhom, mhux biss jitolbu għalihom. Kemm hija importanti għax it-tfal bekk jitalmu, t-tfal bekk huma edukati. Mhux b'dak li ngħidulhom, ma b'dak li jaraw, jekk illum it-tfal huma tant bombardjati bil-visual aids, il-computer, il-lob li jkollhom f'idejhom, l-internet, it-television, iridu anke jaraw lill-ġenituri tagħhom. Il-ġenituri huma l-ikbar visual aids edukattivi għall-uliedhom. Iridu jaraw l-istil ta' ħajja, jaraw il-valuri fihom. Hekk il-tielet ħaġa li rridu nitalmu anke minn din l-istorja ta' Eliza Vaughan fejn jitlu l-ġenituri biex huma stess hekk ikunu ħanidu hekk art fertili għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi fil-ħajja tal-Knisja llum. Il-fatt li il-missier meta t-tifel il-kbir tiegħu Bernard ħass is-sejħa s-saċerdozju, fil-waqt li l-om femita, l-missier ma femix mill-ewwel. Għaliex il-missier kellu l-pjan tiegħu għat-tifel. Ridu jkun l-eredi, ridu jireda l-patrimonju kollu ħajmexxi l-qudiem dan ir-rikkezza li bħala familja kellu. Imma il-missier kellu jwarrab ftit il-pjan tiegħu biex iseħħ il-pjan ta' Alla. Għax il-missier ċeda l-pjan tiegħu għall-ibnu, araw Alla però x'għamel bih dan it-tifel. Għamel tanġit meta sar isqo fundatur torn reliġjuż u kardinal. Kull missier kien qed jirreżisti dan kollu, kien tkun qed jirreżisti l-ħidma ta' Alla fil-ħajja ta' ibnu. Kemm huwa eżempju dan il-missier mhux għas-saba faċli, ma sabiex faċli, però bit-talb flimkien ma' martu wasal li warrab il-pjan tiegħu biex ħalla l-pjan ta' Alla jseħħ f'ibnu. Illum il-ġurnata eżisti għandna bżonna ħafna din, illum ġurnata tfal nibatuhom biex jieħdu counseling services ħeraw se jażlu suġġetti, il-careers convention ħajaraw x'karriera jistgħu jaqbdu l-qudiem. Nippuxxjawhom ħalli jkollhom privat, ħalli jkun morru tajjeb, ħalli javvanzaw fl-istudju, ħalli javvanzaw fit-talenti tagħhom, ħalli jkollhom karriera jinseru xruħhom fis-soċjetà. Huma kollha affarijiet tajbin. Però bħala ġenituri nsara u nsara kattoliċi qegħdin titolbu tfittxu mal-mulej x'irid minn ibni. Lil bintek u l-ibnek
tgħidulhom biss tinka u studja ħadd irnexxi. Tgħidulhom ukoll saqsih il-Ġesu fit-talb x'irid minnek fil-ħajja. Ħafna drabi nibżgħu minn del ħaġa. Għaliex iridu l-pjan tagħna l-uliedna, ma rridux il-pjan ta' Alla lihom. U ma ngħinuhomx ifittxu l-pjan ta' Alla lihom. Imma aħna nippjanawhom minn qabel. U hija ħasra li xi drabi jiena ntqajt magħha tintaqa' ma' ġenituri li jopponu tant il-vokazzjoni ta' wliedhom. Hekk mo speċjali anke meta jkunu tfajliet li jħossu sejħa biex isiru sorijiet. Issibu ġenituri li xi drabi anke laqas ikellmuhom. Hekk darba ntqajt ma' każ ta' persuna partikolari li saħansitra kien hemm mument partikolari f'din il-mixja li irrifjutaw li jitimgħu għal bintom. Mhux qed ngħid snilu ta' dan, is-seklu ieħor fi żminijietna, irrifjutaw li jitimgħuha biex forsi dawlula moħħha u qalba mill-mulej biex ma tagħtix il-ħajja tagħha fil-vokazzjoni tagħha. Jiġifieri iva eżistijej. Illum iridu il-ġenituri jgħinu l-uliedhom jiskopru sejħa tal-mulej għalihom. Jekk mhux ħajkunu l-ġenituri kattoliċi, l-ġenituri nsara, min se jgħin l-ulied? Il-ġenituri għandkom dan ir-rwol importanti, għandkom dan ir-rwol indispensabbli li ħadd ma jista' joħodulkom. Ħadd. L-kappillan, l-isqof, l-patri, l-direttur spirituali, u ma intom l-impatt li tħallu intom fi trobbija ta' wliedkom ħadd ma jista' jieħdu. Anka biex jinżeraw vokazzjonijiet ġodda. Minna l-oħra nixtieq anke nagħmel enfasi li ssib ġenituri li tant jixtiequ li wliedhom isiru saċerdoti, li jgħodu attenti ma jimponewx fuqhom. Għax jekk it-tifel m'għandu sejħa saċerdot ma tistax timponija fuqu. Tista' tgħinu jinfetaħ għal jekk il-mulej sejjaħlu tgħinu jaċċetta, imma mhux li timponija fuqu inti. Għax mhux l-ewwel darba ġieli tinstima b'xi istorja ta' xi ħadd li minħabba l-pressure tal-ġenituri jsir saċerdot, imbagħad il-qudiem ħalli propju meta l-ġenituri jmutu jew meta jitlaq barra minn Malta jew f'xi ċirkostanzi simili. Li ma jkunx hemm dik l-imbuttatura mbagħad li tisforza x-xewqat tal-ġenituri fuq wliedhom. Mhix ġdid għandna l-eżempju ta' din il-familja, Eliza u John Vaughan. Hija talbet il-mulejja tilha familja numeruża, hija talbet il-mulej biex minn uliedha isejjaħu. Qatt ma mponit fuqhom. Però meta kellmuha dwar vokazzjoni, dejjem għenuhom. Anke jekk il-missier ma sabiex faċli mill-ewwel, però mbagħad infetaħ ħallu mulej jekk ħatuħu l-ewwel wieħed tista' toħodhom kollha. Hekk dan il-ftuħ mhux b'supervi hemm qallu jessek ċedejtlek dan lest inċedihom kollha. Iftakru eżis ġenituri li uliedkom mhumiex tagħkom. Uliedkom jiġu permezz tagħkom imma mhux minnkom. Uliedkom jiġu minn Alla permezz tagħkom huma tiegħu. Tom fid-dmir illi tiftħu qalbkom ħalli tgħinuhom jiskopru s-sejħa tagħhom. Allura il-ġenituri eżistijej anke f'din is-sena tas-saċerdozju tridu tagħmlu mixja u qabża. Milli tkunu l-ommijiet naturali, l-missirijiet naturali ta' wliedkom, għalli tkunu l-ommijiet u l-missirijiet spiritwali ta' wliedkom. Billi tgħinuhom jiskopru s-sejħa tal-mulej. Nixtieq ngħid kelma partikolari il dawk li għandhom uliedhom saċerdoti. Intom, eżis ġenituri li għandkom uliedkom saċerdoti, li għandi xewqa xi darba nixtieq niltaqa' magħkom il-kol. Nagħmlu laqgħa ta' talb iddedikata għal ġenituri li għandhom uliedhom saċerdoti biex ninġabru flimkien nitolbu għalihom. Intom tridu tagħmlu l-qabża li ssiru ommijiet spiritwali ta' uliedkom. Ma tibqgħux l-ommijiet biss naturali, imma l-ommijiet spiritwali billi tgħinu l-uliedkom jgħixu il-vokazzjoni tagħhom ta' saċerdoti. Kemm dawk li huma saċerdoti ġeċesani biex ngħidu hekk dawk li jgħixu d-dar fil-familja, u kemm dawk li huma saċerdoti reliġjużi dawk li jgħixu l-kunvent. L-ewwel ħaġa li ssiru ommijiet u missiriet spiritwali ta' wliedkom issa li huma saċerdoti huwa billi tgħinuhom jgħixu l-vokazzjoni tagħhom kif tridhom il-Knisja u kif tridhom Alla u mhux kif tridhom intom. Għax drabi b'ħafna mħabba u entużjażmu min-naħa tal-ġenituri, mhux dejjem issib ġenituri li ħallu liedhom jgħixu l-vokazzjoni tagħhom ta' saċerdoti. Fejna finja kif binek huwa saċerdot u qed jgħix miegħek id-dar, trid tagħtih l-ispazju kollu li għandu bżonn li jeżerċita l-ministeru tiegħu u anke xi drabi li ma ssaqsihx ħafna affarijiet illi jkunu konfidenzjali, illi ma tindaħalx fid-deċiżjonijiet li huwa jieħu bħala kappillan, bħala saċerdot f'parroċċja. Ir-rwol tiegħek hu li titlob għalih.
li tuħu ħsibu bħala ibnek li jekk hemm bżonn anke tiġbidlu l-attenzjoni bħala ibnek, imma f'dak li hu l-ministeru tiegħu takkumpanjah mill-bogħod bit-talb. Mill-mod bit-talb. Kif għamlet il-Madonna ma' bina Ġesu. Il-Madonna ma nsibwiex b'waħda minn dawk in-nisa li kienu jieħdu ħsieb il-Ġesu fil-ministeru pubbliku tiegħu. Però nsibuha ċertament fit-twelid u nsibuha anke fil-mwent tal-batija tiegħu fuq is-salib. Però il-Madonna kellha titgħallem kif tħalli lil Ġesu b'ċerta distanza minna ħalli jaqdi il-ministeru tiegħu. Anke Ġesu rid jagħti it-talima lill-Madonna meta ntilef jew aħjar ma ntilef xejn baqa' fit-tempju u l-Madonna u San Ġusepp tal-Qulem meta skoprow li mhux magħhom sabuh fit-tempju qalilha ma tafx li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri. Hekk is-saċerdoti jridu jgħiduha din il-ġenituri tagħhom. Aħna rridu nkunu f'dak li hu ta' missierna. Jien rrid nagħmel ridda tagħla dak li l-isqof talab minni, dak li provinċjal talab minni, dak li knisja qed titlob minni.